Inti tħobb tiċċajta. Insomma, ma tantx. Xi ftit. Mux kulħadd iħobb jiċċajta. Ija, ħafna. Insomma. Imma tħobb tiċċajta. Iva, ma tkontx tajċu. Ejja, mela. Hemm xi ħaġa li ddejqek fiċċajtek tajt f'din ma niċċajtax. Le, fimni, le, l-importanti li dak li kum meta tiċċajta ma tipprova ma tweġġawx, bl-affarijiet li tajlu. Bil-mewt. Bil-mewt ma tiċċajta. Ma titnejjekx. Le, żgur li le. Jenna, Lini waħdek hekk tipotek hekk kieku jiċċajta u lek biha ma tuħux gost. xej ma jdejjaqni. Mela m'hemmx lajn allura. Tista' tiċċajta b'kollox. Xej ma jdejjaqni fil-verta. Skont minna tiċċajta għamina, jekk mal-bib li għamx linja. Ġifieri m'hemm xi ħaġa li tajt isma' fuq dil-ħaġa ma tiċċajtax. Skont is-sitwazzjoni. Tieni xi ħaġa li forsi ma tmurx lemm inti ejja, l-inti li tiċċajta. Jekk xatt ikun sensittiv pereżempju fuq ġismu ma tiċċajtax fuq ġismu. Le, memx ċajt pastasem? Le. Le, ma tarax jew. La fuq mowt u nis handikappati per eżempju, jew nis disabili. Martu affarijiet hekk. Imma tħobb tiċċajta. U tieħodha ċajta. Ejja, Ma noħodha. ċajta li miegħu. Biex narek vera.